It-tielet fuq it-tempji megalitiċi mhumiex xi ħaġa ġdida għal pajjiżna. Tielet li l-iskop tagħhom huwa li jtawlu l-ħajja ta' dawn it-tempji sabiex jinżammu fl-aqwa stat possibbli. Kif spjegatilna l-kuratur fid-Dipartiment tas-Siti Preistoriċi fih dan Heritage Malta, Marija Elena Zammit. Tinet iktar narawhom speċi ta' bħala krozza li qed twieżen lil dawn is-siti li huma daqstant importanti biex aħna ntawlulhom il-ħajja tagħhom. Għaltina dan waqt żjara li għamilna fit-tempji ta' Ħaltarxin fejn notajna kif tpoġġew l-arkati li magħhom se tinfirex it-tinda li se tagħti dawn it-tempji. Xogħol li joffri kemm dawn it-tempji mix-xita u x-xemx u qabżiet kbar fit-temperatura. Dawn iċ-ċikli ta' bdil fit-temperatura u anka bdil ta' jekk il-ġebla jiex xotta jew jekk jiex mxarba bl-ilma tax-xita jagħmlu ħafna ħsara lill-ġebla. Allura dawn it-tinet qed joffru ken mill-elementi biex kemm jista' jkun dawn iċ-ċaqli intaffuh xi ftit. Iżda mit qaltilna li wara xogħol breqqa biex jitħaffru l-pedamenti ftit ta' xurilu beda x-xogħol ta' tqejjid tal-arkati. Xogħol li b'kollox mis-senijiet lesta f'Settembru li ġej biex is-sit jerġa' jinfetaħ għall-pubbliku. Dan is-sit jiforma parti mit-tempji megalitiċi ta' Malta li flimkien huma meqjusa għal UNESCO bħala siti ta' wirt dinji. UNESCO li fi proġetti bħal dan li qed jitwettaq bħalissa tkun dejjem informata sabiex jinżamm l-ogħla livell possibbli. Dejjem ninformaw nżommu l-UNESCO informata at every step meta aħna jkollna proġetti li nkunu ħanwettqu f'dawn is-siti biex aħna niżguraw illi dak li l-UNESCO sejjaħ bħala l-outstanding universal value, ġifieri l-valur uniku għad-dinja kollha li għandhom dawn is-siti aħna nkunu qegħdin inħarsuh u nipproteġuh u niżguraw illi jibqa' hemm. Flimkien ma' twaqqif ta' din it-tinda Heritage Malta ħatfet l-okkażjoni biex fl-istess waqt issebbaħ u tagħti ħajja mill-ġdid lil faċilitajiet għal viżitaturi fid-daħla ta' dan is-sit, ċentru tal-viżitaturi li huwa fost l-eqdem f'pajjiżna.